Dak li seħħ fil-qorti juri li Keith Schembri qed jigdeb jew kien se jinqabad li kiser il-liġi u quddiem dan kollu minflok inaddaf isem pajjiżna, il-Prim Ministru qed jagħżel li jiddefendi lil dawk ta' madwaru. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta fil-Parlament tkellem fit-tul dwar dak li ġara fil-qorti meta Chief of Staff ta' Muscat ħarab milli jagħti t-testimonjanza tiegħu dwar 17 Black u l-kumpanija sigrita fil-Panama. Inti meta tmur il-qorti, meta tmur ximkien, u xi ħadd ħajsaqsik biex tgħidlu le ta' din ma weġibiex. Din ma weġibiex. Għax jew nikdeb u allura nista' nitressaq ukoll b'gideb għax kif ta' fis-sedja dak huwa reat fih innifsu, jew ngħid il-verità. Imma jekk ngħid il-verità, ħa ninkrimina lili nnifsi. Wara l-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari, Adrian Delija staqsel il-Muscat jekk kien se jagħmel stqarrija ministerjali dwar dan l-iżvilupp xokkanti. Iżda fil-waqt li qal li mhux se jagħmel stqarrija, Muscat xorta ħal-ħin biex jagħmel diskors partiġan. U dan fil-waqt li ma rridx jagħti ċans lil kap tal-Oppożizzjoni biex iwieġeb. Sur President, mhux ħanagħmel stqarrija ministerjali ma ħawwieġeb għall-mistoqsija tal-kap tal-Oppożizzjoni. Kien biss wara meta bdew l-ordnijiet tal-ġurnata li l-kap tal-Partit Nazzjonalista dedika ħin twil biex jispjega eżatt it-tifsira ta' dak li seħħ fil-qorti. Il-Prim Ministru naħseb ura lil Maltin u l-Awċejn illi f'kuntest fejn kulħadd suppost ikollu l-istess opportunità, l-istess dritt ta' kelma ta' espressjoni, l-istess dritt ta' twemmin u tħaddin politiku, jaħseb jemmen illi għandu jkun hemm min f'din il-Kamra, f'dan il-pajjiż, ikollu trattament differenti minn ħaddieħor. Jemmen illi quddiem il-qrati tagħna hemm min għandu jkun trattat differenti. Jemmen il-Prim Ministru illi jekk jitla' ċittadin normali u jissejjaħ biex jagħti depożizzjoni biex jixed, biex jitkellem bil-ġurament, dak allura għandha tapplika il-liġi, mentri jekk dak il-persuna politikament ikun qrib il-Prim Ministru, allura l-liġi ma tipplikax għalih. Adrian Delija saħaq li l-Maltin jeħtieġ li jkunu jafu l-verità kollha dwar l-iskandlu ta' 17 Black u hawn staqsa minn xiex qed jaħrab Keith Schembri. X'inhuma d-domandi li ma jridx iwieġeb. Fil-Parlament spikka wkoll il-mod kif il-Prim Ministru baqa' joħroġ għal Keith Schembri.